Jien nixtieq nistudja naqra speċa dan il-ħsieb li jagħmlu dawn l-uħud meta jippruvaw jikkontrastaw l-abort ma ejja noqtlu tlaqna San Vincenz de Paul u nagħmlu ħerba. Għalkemm San Vincenz de Paul għamlu ħerba mhux ta' dik ix-xorta. Naħseb hemm numru ta' raġunijiet. One, kollox fid-dinja jeżisti fuq dak li jissejjaħ dak li jien nsejjaħ gamma, il-gamma ta' like a keyboard, il-gamma hija speċi tan-noti sewwa. Mela, jekk jiena il-vjolenza hija kategorija ta' affarijiet imma tista' tibda minn jiena inti ddejjaqni u naħseb ħwejjeġ antipaċi fuqek għal nagħmel ġenoċidju. Biex hemm dik il-gamma kollha u sakemm nasal minn hemm saw hemm ħafna fatturi li affettwaw dik il-ġil. Issa li jiena nimponi il-terminazzjoni tal-ħajja fuq esseri uman u dik il-ħaġa tiġi sanzjonata, mhux issanzjonata, ma illegalizzata fl-istat ukoll teżisti f'gamma, ma jfissirx li għax jiena nippermetti ħaġa bil-fors se nasal għal ejja noqtlu x-xjuħ. Naħseb ukoll hemm żewġ affarijiet oħrajn li m'iniex daqshekk ċert fuqhom, ħsibt dwarhom, nixtieq naħseb x'taħseb int. One li l-bniedem għandu kapaċità kbira għal biex ta' simboloġija sewwa li jiena pereżempju l-argument jien naf nara l-isvastika u mhux sempliċement nara 8 linji ġeometriċi u nisħaq ara 8 linji ġeometriċi u ċirku abjad. Nara n-naziżmu, mhux in-naziżmu biss, nara Hitler, nara tieni gwerra dinjija, nara ħafna oġġetti u mbagħad fuq livell iktar fond, fuq livell limbiku, naf inħossni disgustat, irrabjat, inkazzat, jew naf inħossni kuntent, kburi, eċetera. Issa, jiena naħseb li almenu f'daw il-pajjiżi occidentali li huma fil-verità il-maġġoranza assoluta. By the company you keep, you shall judge them. ċaħat qal il-bieraħ. Il-bieraħ minn kien? Ħafna nies qaluha. Meta kien hemm ir-rapport tal-financial x'ismu. By the company you keep, you judge them sound like fucking Jesus. Imma xi saying famuża di. Imma ħafna nies qalu. Le, mhux Jesus kien. Mela, li rid ngħid huwa li l-anzjani. Mhux you shall judge them, you shall know them. Isma' nista' termina ħsieb. Għax inti qed fil-pajjiżi. Tabortili il-ħsibiet. Għax kif qed pajjiżi occidentali kollha. Fetu għadu ħsieb tiegħek. Ejja naraw fejnhom il-company. Mela, we'll get to that. Imma I think li simbolikament fil-moħħ occidentali l-anzjan, u naħseb mhux fl-occidentali biss anzi naħseb madwar id-dinja, l-anzjan jirrappreżenta dak il-bniedem li ta' ħajtu biex inti tiret soċjetà, li inti għandek il-fakultà tal-gratitudni, li inti għandek il-fakultà li tempatizza għal vulnerabbli, eccetera, eccetera. Evidentament, f'ħafna kulturi il-fetu ma tinsa punt kruċjali wkoll. Li huwa? Għandu identità legali. Ma illegali hija skont l-istat jiddeċidix jitielux ġifieri f'Malta il-fetu għandu. Fil-verità m'għandux. Xorta mitwelid tibda persuna legalment m'għandix għandek għandek fil-krimina tikkriminalizza l-mara. Ma tagħtihx fakultà ta' persuna. Infatti, ċertifikat ta' twelid xorta meta jitwilet isir, qabel ma jitwilet m'għandux rikonoxximent legali li l-identità, il-karta tal-identità, daw kollha li aħna narfu bħala persuna legali. M'għandek bżonn għax dan wieħed jinterraġixxi ma' ħadd ħlief mal. M'għandux ċertifikat ta' twelid, m'għandux ċertifikat li jirrikonoxxih bħala persuna. Legalment ma jeżistix. Ma jekk legalment ma jeżistix allura għalfej. Għaliex għax li jeżisti hija l-kriminalizzazzjoni ta' mara. Li tittermina fl-Embryo Protection Act u mbagħad għandek ovvjament imma legalment bħala persuna legali ma teżistix. Ġifieri hawn Malta ma nikkunsidrawx persuna tajt. Mhux persuna legali. Mhux persuna legali. Allura fejn ħarsuh jekk mhux persuna legali. Għaliex daw nemmnu li l-ħajja tibda bħala għaxem ma jekk mhux persuna mhux il-belief. Infatti inti mhuwiex omiċidju
inti għandek klawżola li titermina tqala, partikolarment fuq tqala titkellem. Xin il-penit għaw bil-penit? 3 snin hija. 3 snin ħabs. Ġilu ħela xaħat? Le, mux 3 snin. Ġifiri ġili kienem sentenza sospiża. Sewa. L-aħħar li kienem xi 7 snin ilu. ħabs ma kienx hemm pina ta' ħabs. Imma il-puntu li dak li wasal għal persuna legali u għalli aħna naqblu l-kol moralment li da għannantuħ inħarsuħ bħala xismu legali. Unbat naħseb hemm ukoll jista' jkun ta' di qed ngħidlek vera provojt naħseb wiesa fuq. Hemm kwistjoni ta' societal ownership qed insejħilha jiena li hija bażikament li biex l-anzjan wasal biex ikollu 90 sena minkejja li hu kontribwixxa ħafna lis-soċjetà, s-soċjetà kontribwixxiet ħafna lilu u jisa hemm din il-feedback loop li qisu is-soċjetà għandu l-anzjan għandu s-soċjetà u s-soċjetà għandha l-anzjan. Thus giving society a say on the old person's life. persuna għax għandu d-demenzja għandu l-istess ġifiri jekk inqisu b'mod għax inti ikkumparajt anzjan bid-demenzja ma fetu li żviluppa ta' 12 ġimgħa li n-neurological system tiegħu hija inqas minn ta' gamblu. Għalek għamilti dak il-da li nirrispetta li l-kull minn dana, għabel man semmi tal-gamblu, ma jmux ħadd juhu. Xorta ħajedwa. Xorta ħajedwa. Imma dik il-verita. Il-verita hi li ta' 12 ġimgħa. Taqbad li fuq il-verita u min jieħu għalih? Le, li ta' 12 ġimgħa il-neurological development ta' embryon ta' fetu ta' 12 ġimgħa huwa inqas minn ta' xrimp. U għalik dak xi ġustifika. Minn ta' xrimp. Illi m'hemmx l-ebda tip ta' xi ħaġa li dik tista' it can simplify what we consider li aħna li konsidraw li huwa persuna. L-organi għadhom laqqas biss bdew jiżviluppaw. U li għalija il-deċiżjoni ta' mara u l-ħajja ta' mara u d-diffikultajiet kollha li tista' jikkawża dak il-xismu hija ħafna iktar importanti. Issa jien nagħmellek di waħda. Anka kieku kont nemmen li dak huwa importanti u persuna whatever, jiena xorta kont inkun pro-choice. Anka li kieku? Anka kieku nemmen li dak huwa persuna mill-konċepiment. Xorta kont inkun favur l-għażla.